Għalkemm il-Gvern qiegħed jaħdem biex Malta tkun ċentru ta' eċċellenza għall-attività marittima u tal-avjazzjoni, is-settur tas-servizzi finanzjari jibqa' wieħed importanti ħafna. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat li tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jaħdem biex ikabbar dan is-settur sabiex jibqa' wieħed mill-kontributuri ewlenin għall-ekonomija Maltija. Il-Prim Ministru kien qiegħed jattendi attività fejn fiha tħabbar li Fog Insurance Agencies Limited saret Argus Insurance Agencies Limited Malta. Joseph Muscat qal li dan l-avveniment jimmarka lil Malta bħala ċentru ta' eċċellenza fis-settur tas-servizzi finanzjari. Muscat reġa' sostna li l-Gvern se jkun qiegħed iħejji triq biex f'pajjiżna jkun hawn skemi ta' pensjonijiet magħrufa bħala third pillar. Intant is-settur finanzjarju jammonta l 7% tal-prodott domestiku gross u jimpjega kważi 8,000 persuna. L-imprizi tal-assigurazzjoni reġistraw żieda ta' aktar minn 10% fi-dħul mill-premium gross annwali ta' bejn l-2012 u l-2013. Żieda sinifikattiva mill-perjodu tas-sentejn ta' qabel. Il-kap eżekuttiv tal-Argus Malta, Vanessa Borg, saħqet li l-preżenza tal-grupp Argus f'pajjiżna iġġib magħha għadd ta' benefiċċji. Fost dawn l-aċċess għal kompetenza speċjalizzata u għarfien ta' ġurisdizzjonijiet flimkien ma' esperjenza ta' kif taħdem mal-komunità dwar oqsma relatati mas-saħħa, pensjonijiet u anke benefiċċji għall-impjegati. Borg stqarret li Malta huwa pajjiż tajjeb ħafna għan-negozju u li jinsabu impenjati li jħolqu preżenza aktar b'saħħitha f'pajjiżna sabiex issir il-qalba tal-operat reġjonali tagħhom.